David Take se jikkontesta għal kariga ta' kap nazzjonalista jekk l-unika żewġ kontestanti għal din il-kariga jibqgħu Adrian Delija u d-deputat nazzjonalista Chris Said. Ma' The Malta Independent Take qal li jekk il-kandidati għal din il-kariga ma jikkonvinċuhx li se jagħmlu bidla fil-Partit Nazzjonalista se jkun hu li jikkontesta għal din il-kariga ta' kap nazzjonalista. L-artiklu jinnota kif Take beda jikkunsidra serjament li jikkontesta għax ma jemminx li Said u Delija se jagħmlu l-bidliet neċessarji li hemm bżonn isiru fil-Partit Nazzjonalista. Għaldaqstant David Take qal li hu lest li joffri dik il-bidla li tant għandu bżonn il-Partit Nazzjonalista. Take żied li f'dan it-tmiem il-ġimgħa se jkompli jikkunsidra dwar il-possibilità li jniedi l-kampanja tiegħu għal din il-kariga. Ma' The Malta Independent, David Take kien mistoqsi wkoll dwar il-programm li kellu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, programm diviżiv li fih kien jattakka lill-esponenti Laburisti. Take wieġeb billi qal li hu m'għandu xejn minn xi jistħi minn dan il-programm u għadu jemmen f'dak kollu li qal. Dwar ir-riżultat elettorali diżappuntanti għall-Partit Nazzjonalista, Take qal li waħda mir-raġunijiet għaliex l-elettorat ma vvotax lill-Partit Nazzjonalista kienet in-nuqqas ta' kredibilità fil-partit. Żied li n-nies mhumiex stupidi u l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn tim tajjeb u bidejat. U fil-waqt li qal li jemmen li jista' jagħmel biċċa xogħol aħjar minn Chris Said u Adrian Delija, tenna li l-interess tiegħu għal kap tal-Partit Nazzjonalista mhux qiegħed hemm għal fama jew glorja personali tiegħu.